Mamma mia, xi ġrali fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Ma jħallunix ngħid kliem pastas. Intom tafu żgur bħali x'jissejħu l-partijiet sesswali. Imma hawn ma nistax ngħid kliem pastas. Allura tal-mara se jkolli nsejjaħlu paċċu jew paċoċċu għalija it-tnej xorta, il-bosk is-suf id-daqni it-tina jew it-torta, il-fufu n-nuċċulinu jew inkella il-qattus, ir-ravjula jew l-oraklu jekk jirbombjaw storbjuż. Nixtieq nista' niftaħar kemm għandi wieħed kbir, imma ma nistax minħabba l-awtorità tax-xandir. Kemm inħobb nagħmel is-sess fuq PBS. Kemm inħobb nagħmel is-sess fuq PBS. Tar-raġel irrid ngħidlu duda jew tzalzett, firilla jekk tkun żgħira, gearbox jew pakkett, gedida jew pesisa, pindlu stanga jew ħanżir, jew nkella rrid ngħidlu arblu kandek wieħed vera kbir. Tal-mara nista' ngħidlu paxaxu jew pastizz, u tar-raġel nista' ngħidlu zikxadin jew seratizz, bililla jew banana nista' ngħidlu anke asfur, imma dawk iż-żewġ kelmiet biżew blajn dawk l-żgur. Nixtieq nista' niftaħar kemm għandi wieħed kbir, imma ma nistax minħabba l-awtorità tax-xandir. Kemm inħobb nagħmel is-sess fuq PBS. Kemm inħobb nagħmel is-sess fuq PBS. Kemm inħobb nagħmel is-sess fuq PBS.